Wara l-azzjonijiet fil-qorti fil-konfront tal-manager fl-Isptar Monte Carmeli, Joseph Patch, issa l-gvern għażel lill-ex uffiċjal tal-General Workers Union, Jeremy Camilleri, bħala konsulent tal-Ministru tas-Saħħa Chris Fern, persuna tal-qalba u qrib ferm tal-Labor. Dan sar mingħajr ebda diskussjoni mal-MUMN b'riżultat li l-Union mhux se jkollha għażla oħra qajr li ma tiddiskutix mas-segretarju permanenti u d-direttur ġenerali. Il-Union tal-Infermiera u l-Wiebel qalet li Jeremy Camilleri se jkun qed jassisti fejn jitlu laqgħad delikati u sensittivi. Bil-Union tqis din il-pożizzjoni bħala ringrazzjament tax-xogħol li Camilleri għamel fil-kampanja għall-elezzjoni ġenerali favur il-Labor. L-MUMN qalet li issa iktar minn qatt qabel jidher biċ-ċar kif pożizzjonijiet ta' importanza kbira qed jingħataw sempliċement lil dawk tal-qalba minflok il-persuni li verament għandhom l-esperjenza fis-settur. Bil-Union tgħid li dejjem ħadet din il-pożizzjoni anke taħt amministrazzjonijiet differenti. L-MUMN qed jirrifjutaw li jkollhom laqgħad ma' Camilleri hekk kif il-pożizzjoni mod jagħlilu ġiet imtapna politikament. B'reazzjoni għal dan, Camilleri nfex f'theddid hekk kif l-MUMN qalet li t-tweġiba tiegħu kienet li ħadd ma jista' jgħidlu x'għandu jagħmel u ma jagħmilx. Filwaqt li qal li les li jieħu lill-MUMN il-qorti jekk jaslu li jieħdu azzjonijiet industrijali kontra tiegħu. Minkejja dan, l-MUMN sejħed direttivi fl-isptarijiet kollha sakemm il-gvern jindirizza n-numru ta' kwistjonijiet fostom it-tkeċċija ta' Joseph Patch.